Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l qegħdin nofru l-Quddisa għarru ħelsa buħaġar. Jew nitħejja għal din laqa ma' Ġesu, illum se jridilna parabola oħra, hekk tax-xibka li ntefet il-baħar li tellet magħha kemm it-tajjeb u kemm il-ħażin. Jew nitolbu l-Mulej biex il-kelma tiegħu ittella minn qalbna, it-tajjeb biex inżommuh u l-ħażin biex inkunu nistgħu nwarbuh. Biex nitħejju tajjeb għal dan l-misteru li qegħdin niċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-Mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, intfawwar tjubitek il dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jixtiequ. Xerret fuqna ħnina tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Il-kelma li ġiet lil Ġeremija mingħand il-Mulej u qallu: u inżel għand il-fuħħari u hemm jien insemmalek klimi. Jien nżilt għand il-fuħħari u sibtu qiegħed jaħdem fuq ir-rota. U hekk kif il-ġarra li kien qed jaħdem ħarġitlu ħażin, kif jiġrilu t-tafal f'idejn il-fuħħari, dan raġa' għamel oħra minna kif oġob lilu. Imbagħad il-Mulej kellimni u qal: Dar Iżrael, jaqgħu ma nistax nimxi magħkom bħal dan il-fuħħari, oraklu tal-Mulej. Bħalma hu it-tafal f'idejn il-fuħħari, hekk intom f'idejja, Dar Iżrael. Il-kelma tal-Mulej. Ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Ħieni min falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Faħħar ruħ tiegħi il-Mulej, infaħħar il-Mulej tul ħajti kollha, nanni lill-Alla tiegħi kemm indum ħaj. Ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. La tittamawx fil-gbarat għax il-bniedem ma jsalvakomx, ma li toħroġ ruħu lejn l-art jerġa' jmur, jintemmu dakinhar ħsibijietu. Ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu, min għandu it-tama fil-Mulej Alla tiegħu li jagħmel is-sema, l-art u l-baħar u kull ma jinsab fihom, u li jżomm kelmtu għal dejjem. Ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Alleluja, alleluja. Iftħilna qalbna Mulej biex nifhmu il-kliem ta' ibnek. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tixbaħ ukoll is-saltna ta' smewwiet li l-xibka mitfuqa f'baħar li fiha jinġabar minn kollox. Meta timtela itellowha x-xatt u joqogħdu bil-qiegħda jiġbru fil-kannestri dak li jkun tajjeb u jarmu l-ħażin. Hekk jiġri fit-tmiem id-dinja. L-anġli joħorġu jifirdu l-ħżiena mill-ġusti u jixħtuhom fil-ħuġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż ta' snien. Kollu fimtuh dan? Iva qalulu u hu qalilhom. Għalhekk kull kittieb li jkun sar dixxiplu tas-saltna tal-Alla jiġbeħ lil wieħed sid li mill-ħażna tiegħu joħroġ sew il-ġdid u sew il-qadim. Meta mbagħad Ġesu temm dawn il-paraboli telaq minn hemm.
il-kelma tal-mulej. Dan il-Vanġelu li għadna kemm qrajna nistgħu nitalmu minnu żewġ affarijiet. L-ewwel ħaġa jfakkarna fis-saltina ta' Alla. Is-saltina ta' Alla aħna jiġifieri l-Knisja u d-dinja li fija qegħdin ngħixu, li f'din id-dinja qegħdin ngħixu flimkien bnedmin il-biċċa l-kbira b'intenzjoni tajba u oħrajn lesti li japprofittaw mill-oħrajn. Però Alla iħalli l-kulħadd jgħix flimkien, imbagħad fl-aħħar se jsir ġudizzju u t-tajjeb jintgħażel mill-ħażin. Dik hi waħda mill-messaġġi li qed jgħidilna Ġesu. Però nistgħu wkoll napplikawha għal ħajja personali tagħna. Il-kelma t'Alla qisha dik ix-xibka li meta naqraw aħna nitfgħuha fil-qalb tagħna. U x'in inkunu nimmeditaw il-kelma t'Alla nistgħu naqbdu minn din il-qalb tagħna kemm l-affarijiet tajbin, kemm l-affarijiet il-ħżiena u ntellawhom fil-wiċċ. Ix-xogħol tagħna hu li l-ġudizzju nagħmlu aħna fuq dak il-livell, li t-tajjeb inżommuh u dak li hu ħażin, dak li hu mnawwar, dak li hu mejjed inwarbuh għal ġenb. Li kemm nitolbu l-kuraġġ il-mulej jagħtina din il-grazzja biex it-tajjeb fina nżommuh, il-ħażin nippruvaw warbuh, ħalli imbagħad fl-aħħar il-ġudizzju nkunu mat-tajbin. Fiskiet nitolbu fuq dan. Wejn is-saħut il-eżies irresqu talbna il-missierna tas-sema. Jew nitolbu għall Papa l-isqfijiet tas-saċerdoti għal dawk kollha involuti fil-Knisja għall katekisti biex fuq l-eżempju ta' Ġesu il-kelma t'Alla dejjem tibqa' tiġi mxandra. Nitolbu. Ejjew nitolbu għalina lkoll biex ikollna s-saħħa, il-qawwa, nitfgħu dik in-nassa fil-ħajja tagħna biex nindunaw biex naqilgħu mill-qiegħ ta' qalbna kemm it-tajjeb u kemm il-ħażin biex imbagħad inkunu nistgħu nagħmlu distinzjoni u nżommu t-tajjeb u naħarbu dejjem il-ħażin. Nitolbu. Jew nitolbu għal dan is-santwarju għal pellegrini kollha li jiġu jżuru dan is-santwarju biex kompli jkun għajn ta' paċi għal kulħadd. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Itolbu dir is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Fil-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lejn l-offerti għas-sagrifiċċju waqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-mistieri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna.
sewa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma jeħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswielna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati ħal ħobs radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni, u rradulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar felsa, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mmexxer il-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitra, bħalma naħfru il-menu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħek, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina.
Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Saftijin, iżdejt bis kelma waħda ruħi tkun il-ġisem ta' Kristu. nitolbu. Għatina u Alla tista' kollox li s-sagrament li bih tqarbilna ikolli kellu x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Sidna il-mulej magħkom.
Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.